F'nofs kriżi interna l-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jitfa' l-problemi tal-gvern tiegħu taħt it-tapit bit-tama li l-festi tal-miliet inessu xi ftit mis-sitwazzjoni kritika li għaddej minnha l-Partit Laburista bil-qasma fil-kabinett tidher aktar evidenti. Il-ħadd filgħodu Robert Abela baqa' jevita għal kollox milli jħabbar azzjoni konkreta fil-konfront tal-Ministru Clint Camilleri, anzi qed jażel li jibqa' jiddifendih dan wara li kien ikkundannat mill-Kummissarju tal-Standards brabta mal-każ skandaluż tal-mara ta' Clayton Bartolo. U fil-waqt li Bartolo rreżenja mill-grupp parlamentari, li Clint Camilleri baqa' jiddifendih sal-aħħar anke jekk il-ġimgħa l-oħra faqqa skandlu ġdid dwaru, l-iskandlu tal-irmiġġi u l-mod kif kienu jiġu proċessati l-applikazzjonijiet għal marina tal-imġar f'Għawdex mill-Ministru jibqa' ma jweġibx l-akkużi ta' allegat tixħim f'dan il-proċess. Intant quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Robert Abela wassal diskors mimli attakki partiġani fejn moħħu kien biss biex jattakka lil Partit Nazzjonalista. F'dan id-diskors Robert Abela saħaq kif il-gvern tiegħu qed iżomm il-prezzijiet tad-dawl u tal-ilma stabbli, iżda għażel li ma jindirizzax il-fatt kif se risolvi l-kriżi tal-provvista tal-elettriku li ħafna familji Maltin u Għawġin qed jesperjenzaw fl-eqel tas-sajf. Barra minn hekk Abela tenna kif hawn bżonn kontroll fuq il-ħaddiema barranin u l-inħarsu lejn turiżmu ta' kwalità dan meta kien l-istess gvern laburista li ħoloq mudell ekonomiku ibbażat fuq il-kwantità minflok il-kwalità, tant li lanqas biss għandu soluzzjonijiet għal popolazzjoni esaġerata u nuqqas ta' kwalità fit-turisti li jżuru pajjiżna. B'riżultat ta' dan, il-poplu Malti u Għawġ qed ibagħti l-konsegwenzi tiegħu sforz l-inkompetenza u nuqqas ta' pjanar ta' gvern laburista. Rigward l-iskema stabbiltà, Robert Abela qal kif din l-iskema ħadmet u ħallet il-frott minkejja l-korpi kostitwiti fosthom il-Kamra tal-Kummerċ u l-Kamra tal-SMEs saħħu li din l-iskema ma ħallitx ir-riżultati mixtieqa, xi ħaġa li żgur mhux forsi wieħed jista' jinnuta meta jmur jagħmel xirja għal bżonnijiet neċessarji. Kumment li juri kemm Abela u maqtuħ mir-realtà jew inkella verament irid jinjora l-ħtiġijiet tal-poplu Malti u Għawġi u dan meta lanqas biss semma s-sitwazzjoni attwali fl-Emkast dwar il-ftehim kollettiv mal-letturi li ilu l-iskada 3 snin bil-gvern qed ikompli kaxkar saħeħ.